Qatt fl-istorja tal-umanità ma kellna flus daqs illum, qatt ma kellna drittijiet daqs illum, qatt ma kellna saħħa daqs illum, opportunitajiet daqs illum, qatt ma konna nsifru noħorġu daqs illum, qatt ma kellna kumdità daqs illum u qatt ma konna mdejqin daqs illum. Il-problemi li kellna 400-500 sen ilu, illum solvejnihom kważi kollha. Għaw min għadu bil-ġuħu marejtu żgur u hemm l-inqas żewġ gwerer bħalissa. Imma meta tqabbel ma' 4-5 sekli ilu, meta kulħadd kien fqir, kien hemm gwerra f'kull pajjiż u meta wieħed minn kull 5 titfal kien imut qabel jalaq 5 snin. Ħajjitna llum hija d-dinja ideali li dawk in-nies kienu biss joħolmuha. Għal dan l-aħħar 20 sena, statistikament, this is the best time to be alive. And yet, something still feels deeply wrong. U mhijiex ovvja x'inhi, imma xi ħaġa ħażin qed nagħmlu u xi soluzzjoni hemm. Jista' jkun li inti mdejjaq mhux għax ħajtek hi kif inhi, imma x'qed tippretendi li kellha tkun differenti. Weġġaħ lil missierek u lil omok ma jfissirx baxxi rasek dejjem, hemm mument fejn u ma rridx ninftiem ħażin, fejn trid tiġi taqa' u tqum. Dawn huma l-10 kmandamenti kif qatt ma smajthom qabel. Kellha sistema tal-arm sofistikati li inti meta aċċidentalment tersaq lejn dan ħadd induna mal-ewwel, għandna jagħmel sinjal lil ieħor. M'għandunax, tħaltu m'għandunax dik il-ħaġa hekk. Diffiċli ħafna temmen li l-kmandamenti jistgħu jkunu s-soluzzjoni li għandek bżonn, għax Alla li għalmuk fuq meta tkun għadek żgħir kien tajjeb għal meta kont għadek żgħir. Imma huwa Alla li meta tikber ma tantx jibqa' jagħmel sens. Jekk tistaqsi lin-nies li jemmnu f'Alla għalfejn jaħsbu li hemm Alla jgħidulek is-sbuħija tan-natura. Is-sunset, il-muntanji, l-annimali. Okej, naqblu. Imma il-pandemija? It-terremoti, tsunami? Dak mhux ukoll natura? Alla fejn kien hemmhekk? Jew jgħidulek sar miraklu fuqi, tajritni karozza u salvajt. Okej, imma dawk li tajrithom karozza u mietu. Alla fejn kien hemmhekk? Jekk hemm Alla anke hemmhekk. Anke jekk ma temminx f'Alla jew għandek id-dubju kif ikollna aħna wkoll. Trid tammetti illi dawn l-10 kelmiet ilhom jeżistu kważi aktar minn kollox u minn kulħadd. Id-diżastri tad-dinja ma erduhomx. Waqgħu teoriji, imperi u ċivilizzazzjonijiet imma l-10 kmandamenti baqgħu. Xi ħaġa għandhom dawn u dal-kors jipprova jiskoprija. Tiltaqa' ma' nies jgħidulek, jiena twajjeb kemm tridni ma tqabbiżilix. Jiġifieri minn titwajjeb xejn. Jew jgħidulek jiena m'iniex bniedem ħażin, qatt ma għamilt xi ħażin lil ħadd. Dall-arloġġ qatt ma għamel xi ħażin lil ħadd. Jiġifieri inti għandek l-umanità ta' arloġġ. Tieħux il-ħajja bis-serjetà, tismaħa ħafna. X'importa mhux darba ngħixu? Għalhekk jimporta. Għax darba ngħixu. Dal-kors huwa min irid jieħu l-ħajja bis-serjetà. Mhux ħanejdulkom biex tkunu nsar aħjar, mhux ħanejdulkom biex tmorru l-quddies, ma ħanitolbukom xejn. Dal-kors mhux għal kulħadd. Kien hemm min ġie u telaq, u kien hemm min ġie u biddillu ħajtu. Lilna bidlilna ħajjitna, għalhekk qed nagħmluh.